Il-maġġoranza sħiħa ta' negozji Maltin jew li huma bbażati Malta qalu li n-negozji tagħhom mara l-aħjar mindu daħlu fis-suq waħdini Ewropew. Dan ħareġ mill-aħħar studju li għamlet il-Malta Business Bureau li kkonferma illi 89% tan-negozji f'Malta esprimew dan is-sentiment. L-istudju ġie ppreżentat lill-Ministru għall-Intrapriża Chris Cardona l-erba' filgħodu mill-President tal-Malta Business Bureau Simon De Cesare. Il-Ministru Cardona laqa dawn ir-riżultati b'sodisfazzjon u qal illi grazzi għal dan il-Gvern għandu għarfien aħjar ta' kif in-negozji qed jaħdmu fis-suq waħdini. Huwa qal li sħubija tal-Gżejjer Maltin fl-Unjoni Ewropea ħallit in-negozji f'Malta jikbru, speċjalment meta wieħed iqis ukoll it-tkabbir ekonomiku bla preċedent li Malta esperjenzat fl-aħħar snin. Il-Ministru innota wkoll xi tħassib li wrew uħud min-negozji li pparteċipaw fl-istudju, fosthom dwar il-proċessi amministrattivi u leġiżlazzjonijiet eċċessivi li kultant iwaslu wkoll għal teddida teluf ta' euro lin-negozju. Huwa spjega illi l-SMEs għandhom bżonn regolamenti Ewropej li huma future-proof u flessibbli biex in-negozji ikunu jistgħu jikbru u jfasslu strateġiji innovattivi. Innota wkoll li fost il-proposti tal-MBB fid-dawl ta' dan l-istudju hemm konsultazzjonijiet aktar fit-tul mal-industrija u qal li l-Ministeru immexxi minnu se jikkunsidra kull riżultat u proposta mniżla fir-rapport li kien ippreżentat l-erba'. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.